Il-Prim Ministru Bertabella żar is-Summit Sigma li attira aktar minn 25,000 delegat u 1,000 esebitur minn pajjiżi differenti taħt saqaf wieħed f'pajjiżna. Din hija waħda mill-akbar fieri tal-iGaming minn madwar id-dinja. F'din iż-żjara l-Prim Ministru innota li ta' kull sena din il-fiera qed turi kif pajjiżna u ċentru ta' eċċellenza għad-dinja tal-iGaming. Dr. Abela spjega li Malta il-għażla ta' 351 kumpanija tal-gaming li jfissru madwar 16,000 karriera f'dan is-settur. Intqal kif din l-industrija qed tkompli tikkontribwixxi fit-tkabbir ekonomiku bis-settur ilaħħa aktar minn 9% tal-valur miżjud totali f'pajjiżna is-sena l-oħra. Dr. Abela attenna li u dan li l-Gvern ikun qed ifisser meta jgħid li jrid ikompli isaħħaħ l-ekonomija Maltija biex igawdu il-familji Awċin u Maltin. B'dan is-settur jirrifletti il-politika imħadma mill-Gvern li tattira l-investiment li joffri karrieri ta' kwalità u jsaħħaħ l-ekonomija ta' pajjiżna biex biha isostnu lill-familji u n-negozji. Il-Prim Ministru sostna li kif imħabbar fil-budget tas-sena d-dieħla il-Gvern se jkompli jinvesti f'dan is-settur fosthom bl-implementazzjoni tal-Istrateġija Nazzjonali tal-Esport u diversi inizjattivi biex l-edukazzjoni u t-taħriġ għall-iżvilupp tal-lob diġitali ikompli jissaħħaħ. Intqal ukoll il-Gvern se jkompli jinvesti fit-talenti taż-żgħażagħ f'bieda sostanzjali fl-istipendi f'korsijiet partikolari biex indirizzaw il-bżonn ta' aktar nies imħarġin f'setturi kruċjali bħal dawn għat-tranzizzjoni ekonomika ta' pajjiżna.